Il-Power Station tal-Marsa taqa' taħt id-deroga tal-Kummissjoni Ewropea dwar limitazzjonijiet ta' emissjonijiet. Deroga li kienet tippermetti li 4 impjanti li hemm fil-Power Station tal-Marsa joperaw b'emissjonijiet li jaqbżu l-limiti stabiliti mid-Direttiva Ewropea għal 20,000 siegħa biss. Dawn 20,000 siegħa kellhom iservu sal-aħħar ta' Diċembru 2015, iżda fil-każ ta' 3 mill-4 impjanti dawn is-sigħat mhux biss ġew eżawriti iżda wkoll inqabżu. Fid-dawl ta' dan il-MEPA immultat lil Lena Malta is-somma ta' 177,000 euro. Ma' dawn Lena Malta ġiet immultata wkoll penali ta' 428 euro għal kull jum li l-istess 3 impjanti tħallew jaħdmu wara s-sigħat allokati. Qed ikun stmat li l-penali ta' 428 euro kull jum jibqgħu fis-seħħ sal-aħħar ta' Ottubru 2013, meta dakinhar suppost li tkun ingħalqet il-Power Station tal-Marsa u beda jopera l-Interconnector. Jekk s'Ottubru tas-sena d-dieħla l-Gvern ma jkunx għadu għalaq il-Power Station tal-Marsa, il-penali ta' kuljum tola għal 857 euro kuljum għal kull impjant mill-4 li hemm fil-Power Station għal 12 xahar ta' wara. Dawn il-multi mistenni joħolqu aktar problemi finanzjarji lil Lena Malta li għandha dejn ta' 600 miljun euro u li fil-jiem li għaddew rat il-credit rating tagħha jitnaqqas mill-ġdid mill-Aġenzija Internazzjonali Standard & Poor's.